Insemmilkom mill-lokalità ta' Ħalbalzan, waħda minn 26 lokalità f'Malta fejn fiha qed issir l-elezzjoni għal kunsilli lokali. Infakru li barra dawn is-26 lokalità f'Malta qed isiru l-votazzjoni fit-8 lokalitajiet f'Għawdex għal kunsilli lokali fil-waqt li f'Malta Għawdex kullimkien qed issir l-elezzjoni referendum għal kaċċa fir-rebbja. Mela, minn Ħalbalzan f'Ħalbalzan fuq ir-reġistru elettorali kienu 3506 persuni li kienu eliġibbli biex jivvutaw fl-elezzjoni tal-kunsilli lokali. Minn dawn 297 vot baqgħu ma nġabrux. Dan ifisser 10.8%. Jekk inħarsu lejn l-2012 meta l-aħħar li saret l-elezzjoni tal-kunsilli lokali f'dan il-lokalità, dan ifisser 2.4% inqas minn dakinhar. Mela, nagħtu ħarsa issa lejn il-kandidati l-għażla li għandhom ir-residenti ta' Ħalbalzan. Għall-Partit Nazzjonalista Guido Borg, Silvio Brincat, Joseph Mary Gallia, Stephen Gatt, Andre Grek, Matthew Mifsud, Daniel Muscat u Ian Spiteri. Partit Laburista naħa l-oħra għandu kandidat wieħed li huwa Desmond Marmara Zammit. Jiena ngħaddi l-linja lura lilek fl-istudju.